Nittefaw ngħidu kemm għall-baż. Min waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna. Illum fil-podcast għandna storja delikata, storja diffiċli, hija l-storja ta' Sion Grek, persuna li nqatlet 18 sena ilu reċentament smajna l-ġuri tagħha. Tul il-ġuri ndbaħna jew sirna nafu jew ġejna konoxxenti ta' ħafna nuqqasijiet, ta' ħafna traskuraġni u ftit tal-jiem ilu ġi konkluż il-ġuri tagħha. Se siru nafu l-loħt Sion Grek li Rita Borċ u permezz tagħha ħankollu nafu l-ħajja ta' Sion min kienet fit-tfulija, diffikultajiet ta' persuna trans ta' iż-żmien, però ukoll anka it-traġitt tal-investigazzjoni li tal-inqas fih ħafna wieħed x'jiddiskuti. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja l-azzjendi li għamlu dan il-podcast possibbli, dawn huma Maple, Hungry Hippie, Browns, grazzi l-Derek Meads, Garmin, Kutriko, E-Cabs, nirringrazzja l-Oxford House, Vinia Capricci ta' Abrams. Ħaġa tal-aħħar, patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ li dan il-podcast ikompli jagħmel dan ix-xogħol li qiegħed jagħmel bis-sosten tagħkom, bl-għajnuna tagħkom, aħna nkunu nistgħu nibqgħu intukom dan ix-xorta ta' kontenut li nittama tissibu valur fih. Ara tlaqna bil-podcast Rita Borċ. Rari nkun daqshekk anzjużjen qabel podcast. Imma wara ltqajna miegħek il-ħamis fil-għodu il-ħamis fil-għodu kien. Eżatt. Jira għadella għamilna jumej fi sħaba sewda menna ma diffiċli titlaqa l-istorja tagħkom minn ġo qalbek. Mela, nibdew minn hawn. Sion, Simon, żewġ identitajiet u intom blim kontu tinteraġixxu. Mela, jiena li qed jibqa' hija. Ifri għalija kien Simon. Però u kien ħobb li ngħidulu Sion. Fejn ikun pereżempju barra man nies ma kienx jobbex li ngħidulu Simon. Għax għalih kien Sion. Però hekk għalija tagħmel differenza Simon u Sion huwa xorta hija. U kif tippreferi li nitkellmu dwaru llum? Jew dwarha? Nitkellmu fuq u nitkellmu kif iħobb. Kien jixtiequ. Kullum naħseb li ġaqjat Sion. Kukollu ħaj. Mela, tispjega għal-familja tagħkom kif kienet hekk meta kontu żgħar qegħdin familja numeruża, ħafna minnkom qegħdin hawnhekk. Tifsu five-a-side jekk tridu. Wadna waħda mhux qiegħda għax pregnant u ma tiflaħx għal dawn l-affarijiet allura ma ġejtx. It-tfulija tagħkom. Tfulija tagħna, tfulija kien ta' familja normali li flus minn qatt ma kien hemm. Konna dejjem nilagħbu, dejjem niġġieldu, bħala naħseb kull familja oħra. Nimmaġina konna familja maquda, kellna dadi ta' disċiplina kbira u l-mami kienet tirħinna, ġifieri kienna il-tajjeb, mhux it-tajjeb u l-ħażin, kellna xi ħadd tiebes u xi ħadd artab fil-familja. Kien hemm il-bilanċ. Eżatt. Kien hemm bilanċ, eżatt, imma kellek dik il-ħaġa qiebsa ma dadi ma kienx teħles ħafif. X'xogħol kien jagħmel għalfa? Dadi ma kienx jaħdem. Kien ibeħ naqra ħut u hekk jiġifieri ma kienx kellu xi xogħol partikolari. U meta tajt kien ta' disċiplina, tista' tiena pereżempju xi episodju hekk li tista' tfakkarna meta kontu tfal għamiltu xi ħaġa. Mela, eżempju niftakar il-kelma dak propri il-konvent ta' ġo moħħi dik li jekk inti għamel plattaġin u inti m'għandekx apptitu, m'għandekx ċans li ħadd u tagħmel biċ-jobs. Fil-jew tikol dak, nkollha mhux jassedda xi ngħidilna jiena dak nitbażbar biex nagħmelulkom dak hemm. Disċiplina pereżempju noħorġu nitlu tard. Il-weekend ta' wara ma konniex noħorġu anke 5 minuti ġed ngħidlek tidħol mill-10 tidħollu f'nofs il-lejl. Tidħollu fl-10 u 10 il-ħin tiegħek bistu u kien jgħidlek isma' inti il-weekend ta' wara ġewwa. Bħala ħwejjeġ kien niżammilna ħafna. Kien ngħidilna aħna konna noqogħdu l-belt dak iż-żmien.
kien jgħidilna bil-qasir qatt ma ridna, żempan kajna kont nagħmilha dik mhux sajmen biss li kont nilbes dublett u kont inkun bil-hot pants minn taħt. Affarijiet li kulħadd kien jagħmilhom. Ma mhux ħad toħroġ bid-dar bid-dublett bil-hot pants, jiġifieri insa. Għax kien li dak iż-żmien m'għamlax mentalità kellu, ma dak iż-żmien kien jaħseb hekk li l-qasir għall-prostituti. U ma kien ċaġa li xtaq għal-uliedu. Eżatt, le, anzi. Fil-fatt kien kien dejjem jipprova joħroġna minn ġol belt biex il-belt ħażina, ta' xina il-belt inħobba sal-lum. Fil kol ninżel il-lum il-belt jina ninżel. Imma il-mentalità li kellu dadi. Dadi kellu li naħseb jew kun tilgħu ġorra bħal matellana tal ġossiġġiewi, konna nkunu naqra iktar il-barra mill-ħażen li kien hemm dak iż-żmien. Fimt il-belt. Minn ċertu, ġifri il-papa kien dejjem ikkonċernat bli warrabkom mill-periklu. Eżatt. Ma intom tfal kontu 6. 6. Sion, fejn tiġi f'dik il-lista? Ir-raba waħda. Ir-raba. Ġifieri ir-raba l-aktar li għandha żmien? Nibda jiena kbira. Sewa. Mbagħad hemm oħti, Kerin, hemm Nadex, u mbagħad jiġu. Ok, ftemna. U fit-tfulija, kif kienet? Tfulija sabiħa, jena narani kienet sabiħa. Dak iż-żmien kien aktar ċans nilab, mhux bħal illum computers li ġewwa biss. Jiena tfulijt niftakar nilab bil-boċċi barra, nilabu bil-karti. Nfittxu l-fidda tas-sigaretti, nilabu bihom, nilabu ħarba, boys u girls. Ġifieri tfuliti kienet anke taħuti sakemm konna għadmi f'dak it-teknoloġija kollha kienet tfulija sabiħa. U t-tfulija ta' Sion? Tfulija ta' Sion. Dejjem kienet, għanitkellem kienet mara, għax dejjem fil-gwadrobba tagħna tqelleb għal wejjeġ. Minn dejjem. Minn dejjem. Kienet tistenna il-karnival biex tilbes ta' mara. Dejjem b'takar kellha 7 snin 8. Dejjem kienet bid-dublet. U dik id-dati tal-karnival kien ħallih. Għax kien jgħid li karnival. U xej ma kienx xi kostum għax flus ma tantx kien ikollna u issa kien iċedilu lik ta' mara. Fil-karnival. Dejjem jekk kien sajma. Tal-li meta qed ngħidu hawnhekk, ġifieri l-ewwel memorja tiegħek. L-ewwel memorja tiegħi li kien jistenna karnival kellu 7 snin jew 8 kien irid li lbes ta' mara. Ġifieri kien perswas kien U minn dak kien. Dak kien. Jew dik kienet. U mal-ewwel espliċitament għalilkom isma' jiena m'iniex Simon, jiena Sion. Ma għalinix mill-ewwel ġed ngħidlek jiġifieri biex tajda d-dadi dik il-kelma ma kienx daqshekk easy. Però ma kellux għalfejn jgħidlek għax inti tifel. Kont taraħ li fir-realtà mhuwiex tifel. Imma kif kellok is-16-17 u mbagħad kien għalin. Bħala kbira, intom u tikbru, inti xi rwol kellek fil-familja? Jiena kelli rol ta' mami. Għax il-mami kienet taħdem u ħafna b'darbi kont inkunu qansom it-tfal. U relazzjoni tiegħek ma' Sion kif tiddiskriviha? Intom u tikbru, mit-tfulija, żosija. Ismani, biex qed ngħidlek li aċċettajtu għalli ma rridx nkun giddieba. Għax kultant anke jien kont nisti. Għaxu kien inkun ħafna mqaċċat. U għana mħaxan mrabbijom dik il-ħaġa. Pero biex joħroġlok bra dublet u ġaketta. Għal dak iż-żmien kienet naqra. U dadi kien jgħidlu, uħutek kollha nisa. Ma kollha jilbsu ġins, jew tracksuit. Fil-fatt imbagħad kienu waqgħu għassu għal dik il-ħaġa għamel li trib barra u d-dar uħroġ deċenti. Dan il-konflitt, meta beda, tipo fl-adolescenza tiegħu tagħha, dejjem fiċċet li tkun iktar determinata, iktar turi li d-dinja minni. Ijow kella rasajib sa ġifi li ktajlek, anka ma dadillek l-argument li kienem li iktajlek ħanaddi minn ġodik it-tiqar it-tati. Fil-ma kienx tagħti każ xajt id-dadi, jekk ħirġa ma' sħaba u m'għandix ċans taħseb li mhux ħajfqu x'imkien fejn tista' tbiddel.
kienet toħroġ minn hemm jaqlaw pandemonju d-dar. Ġiliedu għajat. Imma hekk tajli krid noħroġ hekk kienet toħroġ. U kienet imħarbta? Jew kien hemm żmien fejn ma kienitx imħarbta mbagħad saret iktar imħarbta? Mela, jiena l-Simon nista' ngħidlek li kien baħu fil-vera sens tal-kelma. Kien tifel qalbu tajba immens. Ngħidlek kien jekk ikollu lira fil-but u tajlu tieni nofs lira minnu, għalkemm ma kienx jaħdem u jaf li għadha mhux ħajkollu, xorta kien jgħidlek. Għax kien jgħidlek nkun buraw kiena u jtuni għal tal-linja. Għal-inqas biex nasal id-dar. Jgħidli huma jtuni għanu peċernati. Kien qalbu tajba immens. Kien ġieli ħad droga qabel, għamel anka programmi qabel. Meta ngħidu qabel xatat ngħidu. 17, 18. Anka 16, 17. Xin beda ikun jisur it-tallej mara. Fimt, kellem dik il-problema li dak iż-żmien ma kien iċċaċċata ta' daqshekk. Kemm mis-soċjetà u kemm anka mill-familja għalek li ma jkun ċaru tont. U forsi kien iħossom dejjaqu anka fil-bitti ta' droga. Imma dejjem jieħdem supportajnih. L-għonet napprezza kemm tkun sinċira, vera napprezza li minti xed tistaħba wara l-fatt li jisma' aħna minnaħa tal-familja mhux li nistgħu ngħidu li jaċċettajnieh. U dik tiktu ċertu livell ta' koraġġ biex tiġi. Anka livell li tħossok guilty. Imma inti fejn fil-Madonna kont taf speċi it-trobbija tiegħek kienet differenti. Ma kontx imħejja għaliha. Nixtieq nitkellem fuq il-ġenerosità ta' Sion, speċi qed li din persuna li tara l-ħadd ieħor fil-bżonn u minkejja li anke jekk qed tkun ħafna fil-bżonn kienet tara kif xortatejn. Min fejn ġabitha din it-tendenza għal. Naħseb li kollha jekk ta' għandna ħafna storbi għajat imma kif iskollok bżonn dejjem ħassibna. Mara tiegħek mill-Ħamrun mhux mill-Belt. Id-dadi mill-Ħamrun. Issa, ħanaslu għal-fazi li tkellem dwar inti, u mbagħad Sion tiltaqa' ma' ċertu Ismael. Eżatt. U l-affarijiet jibdew Jiggravaw. Mhux naqra jiggravaw, ħafna jiggravaw. Mill-li taf jew mill-li ntqal fil-qorti. Kif taħseb li Ismael kien juża Simon? Kien juża Simon billi jitfaw il-marsa, jipprotesti ruħu u bil-plus li jaqla Simon jieħdu droga tnejn. Il-prostituzzjoni kemm kienet parti mill-ħajja ta' Sion, inti tajt li qabel ma kienx hemm dan l-element f'ħajta. Biex qed ngħidlek ma kienx hemm, però jiena ma kontx nafu hekk. Fimti naf li kien jinżel il-Ħamrun, kellu xi tixtieħbi fil-Ħamrun, ġili anke wassaltu jiena hemmhekk jew ġili iċempilli u konna ngħaddu għalih lejl inti tilha mix-xogħol pereżempju qabel kont naħdem x'imkien ieħor. Kont ngħidlu kien jittajmjani, ma kienx ikollu flus għal tal-linja, kien jgħidli mraħan intaqgħu dej il-Benjamin. Fimt u nitla' miegħek. Ġifieri kien jagħmel xi ħaġa x'qed ngħidlek li kien jisprotixxi ruhom jew x'taqgħod naf ngħidha sorry. Imma għalina le ma kienx. Kien jafeċ posti xi ħaġa xi kien jew xi naqra droga iju. Għax kellu tixtieħ hekk, imma mhux li jagħmel dak ix-xogħol. Li qed nikkonsidra li qed jaffaxxenani speċi li inti kont taf li ħuk qed jagħmel ċertu affarijiet qed ikun parteċipi f'affarijiet li huma dubjużi u inkwetanti, però xorta hemm rubija, xorta kont tgħaddi għalih biex dik il-ħabta kontu titkellmu. Iva. X'kien jingħad bejnietkom? Ma kienx qatt ma kien jgħidli li jgħidli pereżempju sħabu x'inhuma u fejn ma sħabu ma kien naħseb li kieku kien jagħmel xi ħaġa ma kienx ħajġi jgħidli jax ħaġa fjatik. Inti kont inkwieta li anke qabel Ismael qed jaqbad it-triq. Tinkwieta għax tinkwita smani, bejn tidħol droga. Tinkwita bil-fors, anke sempliċiment ħaġa żgħira. B'xorta droga tibqa'. Imma naf li kellu dik xi ħaġa li jgħid isma' jiena daqshekk
Fimt. U kienet kelmu l-mami, l-mami kienu ħabba ħafna. Mami kienet għalla tijaw, bħalmu kien taħħa. Kienet tajlu mi maħani ġek. Imma kienet tajlu, rabbejtkom so maħani ġek. U għajt li ħabba l-mami, nafila u niqaf. Il-ħabba l-mami anka l-program taqal. Kemm il-darba l-program? Minna li daħal darbtejn. Għalfej taħseb li ma kienx jirnexxielu eventualment kellu ir-rieda hemmhekk kienet. Għax ma kellu xabib. Kif kien joħroġ kien jisbiċċa marra ġaw mal-ħabib li kellu qabel. Li kellhom dawk il-pizzi diġà. Fimti ġifier ma kellux iktar ħabib kull ma kellu dawk l-erbati ħabib ta' misfel tal-ħamrun. U taħseb li dan kollu ġej mill-fatt li dak iż-żmien Ma kienx aċċettat. ma kienx aċċettat. Eżatt. Kienu ħafna prostat. Allora kien ikollu bil-fors jagħmel ma' nies li huma marġenati. Naħseb, hekk kien jaħsebu. Naħseb jien. Eżistenza diffiċli. Ħanajdlek fatt. Meta kienna s-sġivi, kienu anka jitnejku bieħ. Għalek iġifir ma bro, anka ħabib kien ftit mill-inqas. Kienu jitnejku bieħ għax kien gej. Kien per-eżempju jintaqqa jċamplu li u jibatu li xi messaġġ biex jintaqqa bil-band li kienu jitnejku bieħ għax kien pufta. Allura, n-nies li tajdan aħna najdulu. Normali, xmarax minnu normali. Kienu jitnejku ħafna bieħ. Dak iż-żmien sa 16 sena, saħsaħ. Kollha jkunu naqra fuq tagħhom biex ma ngħidx il-kelma aktar antipatika. Bħalma konna aħna fl-aħħar mill-aħħar. Ma kienu jitnejku ħafna bieħ. Allura ħabib ma kellux. Min jafkum. U di sfortuna kbira fis-sens li bħal Sion jaf kemm kien hemm iktar nies dak iż-żmien li wkoll għaddew mill-istess martirju. Meta qabad jagħmilha ma' Ismael, x'kontu taħsbu dwar Dadi kien imbezza. Dadi kien imbezza li xi darba ħajsibuha verda u siwa. Għax dan ngħidlek, kienu jieħdu droga flimkien. Mhux xi ħaġa razzisti, ma dadi kien jgħidlu minn daqs dawk nies. Speċi ta' ma dawk it-tib ta' nies dawk nies li jaslu. Ma tistax tiġġieled miegħu dawn, ngħidha. Kif jiġġieled ma jafux jiġġieldu bidejhom jibni. Li dawk huma nies. Mistrika dik il-menta tal huma nies ħorox. Jgħidlu minn daqs dawk nies Maltin. Mor spiċċajt ma daw. Ġifieri, missierek kien ikollu wkoll da konversazzjonijiet fuq dan il-livell. Ġifieri, il-kuntatt bejn missierek u Sion kif kien dal-punt? Ma kienx wieħed close ħafna, fimt il-firri, iktar kienu jitkellmu, kienu jġieldu. Imma missierek kien jgħidlu nibża li ħaxi darba ħansibek overdose x'imkien. Imma mhux kif met. Ibsa. U fil-fatt anka Sion kien hemm punt fejn għaltilkom lestu li tabut. Speċa għalfejn xaddilkom immoħkom. Għaltinnix. Ma spiegax. Għaltinnix. Għaltinna l-għamlet ċaħġa, il-ċaħat, imma xiex, għal-min ma għalet ċejn. Naf li għaltinna l-esti tabut. Kemm il-ġurnata qabel? Laqas 15 qabel. Emmentuha? Temmina. Emmentuha ġifieri. Temmina. Ġifieri intom għamtu 15 tgħixu fil-biża li Sion se tinqatel. Ismani, il-biża bdiet xinġi missing. Għax hemmhekk kien bomba lina. Fil-fatt id-dadi anka fil-ġuri jinstema' kien imur kuljum il-kamra mortwarja għax kien jisqu ċert 100% li ħajribu ma jgħidx imkien. Pero r-rabbiħati tajli t-rabbi dejjem għax qatluħ imma l-mot ma nistax nizzela għax il-mot la qatluħ għal ġurdim għall-esperiment ma tamelek għasib wara persona. Mela, kemm dan missing? Dan missing
U ma taħalx fil-5 ma taħalx. U rapport tal-polizija morra id-dadi għamla fil-7. Xilti kħalli 24 hours kunu għalunna. U fil-7 għabli għamlu rapport. U nsab mejt fil-13. 13, ġviri għamel suġġima. Eżat. Il-pulizija, speċa x'kienu għat jgħidulkom f'dan il-punt waqt it-tfittxija. Xej ma għalna polizija. Fil-fat kem tant kem ma għalunna xej li xejn stab katavru l-marsa li kien taħijam li għadak il-ħin ma kienx eżattament jafu ta' menu. Għannu sirna nafu minn fuq l-news. Għazbis ċemplu għanna. Ġifiri, u intom għattulom li da il-marsa kienu. ċopja, għadni l-għam l-marsa kienu, dettalji kolla ħadu. U sajmin kienu jafuħ, għax mux l-għal dabba l-għafuħ il-marsa. U allura it-tfittxija f'dawk is-sabatijiem minn kienet mexxija, minn kienet jagħmilha. Missiera kienet qed tgħidli kien imur l-kamra mortwarja. Jiena nżilt anke jiena nżilt il-marsa. Nfittex l-ewwel hemm naftakar li konna tħalt xi trakkijiet li kienu abbandonati forsi tafgħu. Ġifieri mort fis-sit ta' fejn eventwalment instab il-katavru. Biex qed nagħrik li tħallġu l-għalqa kollha ħalli ma rridx nikdeb. Però għaddejna naf li kien ikun hemmhekk dej il-BOV. Dej l-HSBC, sorry. Fir dik il-bankina mxejt saħdej targer bar mal-darba 2-10. Bdejna nfittxu xi maħżni dak iż-żmien laqqas kienu għadhom qed jaħdmu, kienu jisu garaxxi kbar vojta. Kien hemm trakkijiet niftakar. Kienu bit-tajers kollha baxxi jisom mitluqin. U kont anke glejġu fihom biex ma nsib xi ħaġa. Imma la ma sibna xejn. Ma ħadna ċempet il-nazzija u għalt il-nazzija li tjajdu fuq l-ħabarijiet li sabu katafru l-mars. U għek se tafu. Bek se tafu. Dak il-punt, naħseb fimtu, ġara. U xamiltu? Tanċi mafna farix tamen. Għallajna bidej il-polizija se post jamlu xogħol. Ma nistramel xejn, la jenu għazbal il-mami u d-għadak bizmen. U marru jmexxu. Pero xaħat kellu jmuru jiċċertifika li il-ġisem li sabu kien. Kien daħal id-dadi. Dadi kien fiha raġel. Kien fiha raġel kbir. Dik kien maħt li kien raġel ta' disċiplina ġifiri. Biex tara l-misteri kbir li tkun. Għazab laqat ma rajt xie kbir. ħareġ, beda jikbin, skużi anka tella. Għallina, kulħat beda jiddeb bisisu biex jitħol jaraħ. Għallina le, għallina firmajtien biex ma jaraħat. Dak li rajtien ma jrid jaraħat. Inti kont qrib ħafna ta' messierek? Inna, kien l-ekbar ħabib tiegħi di. U kontu titkellmu ħafna? ħafna. Bas beda ftitxur wara ħarġ l-kanser. Dejjem kien jikbi u jgħidli għax il-Simon ma rridux l-nobu. Dejjem kont niġġieled miegħu. Nħoss guilty ħafna. Inti kont tgħidlu? Għal-kem ma tlux xorta kien jaf. U ma għiġti fil-ħasin. Jek jaflet zirabja miegħu. Jaflet jina l-ġib tiegħu. Rasu jibsu rajt. Xorta kien jagħmel ta' rasu. Imma fil-ponta qalbu. Kien jafli jħobbu. Missierek x'kienet it-tama liħ, biex ta' naf il-missierek wara s-sejba marat bil-kanser li ovvjament nista' nimmaġina hija biex ħaġa li tikkawża ħafna waġieħ. X'kien fuq x'kien jitkellem. Mill-qbija kien jitkellem kellu ħafna problemi ġew moħħu ħabba Simon. Bħal-bet ngħid kienu ħossu guilty u affaritek. U kien anke jgħid tifhemni xira, għax kien jgħid li ma nistax nitkellem ma' nies.
Kien jgħidli esattament bjejwet u jħor daqqa wara u jgħidli kien jikbi u kien jgħidli imma l-inqas naflet nabbililek jgħidli minti b'saħħtek. Jgħidli ma irrid nitkellem mhux qatt inneħħi l-balla li għandi fuq l-istonku. Dik konti. U kien jgħidlek xra. Kien jgħidli xra. U ommok f'dil-istorja fejn kienet? Imma dak iż-żmien qabata depression. Kollu tikbi fuq is-sodda tiegħu. Kienet hemm imma ma kienx hemm fl-istess ħin. Għax ma kelli s-saħħ miskina tagħmel xejn. U f'dal punt intom bħala familja kontu toqgħodu kollha taħt l-istess saqaf? Le, jiena kont ġeġa miż-żewġa. U nasib anke ta' barek ġeġa miż-żewġa. Però jien kont noqgħod ma qasdix kantoni rilbot minnhom jiġifieri jiena kont inkun ħafna hemmhekk. Kont immur bħall-oħti u t-tibla tiegħi kważi ndaqs. Kont immur wassal għall-iskola jiena, nibbek jagħhom jiena, jiġu anke wassalhom lid-dadi. Skont kif inkun xogħol konna naqsmu naqra ir-rol. Kemm kien diffiċli tkompli bil-ħajja normali tiegħek meta taf li għadhom ġraw l-affarijiet il-xarda sekret tiegħek? Jien kont inkun ħafna dar bħal med ngħidlek imma sakemm nidħol bej jrid nidħol u bej ma rridx nidħol. Għajtik il-ħaġa li kien hemm ma kif int. Anke kelma żejda. Anke nidħol id-dar u bissieri. U ta' taqbad tajt, biex kull ma tajt biex tħeġġaħ. Naħseb li missierek. Nimmaġna kemm ikun qed jistenni, nimmaġna lek. Kien jistenni biex neħlu kalzetti, ma kienx jibħena qej. Mbagħad mamlu kafe noqgħod naqra tieħ balla. Kont inniżlu santallahom bis-siġġu. Ma kienx jibla jimxi ħafna kont ninżel bis-siġġu. Jagħmel dix u jibqgħu sakemm naslu għand tal-laħam jistgħu kien nitkellmu minna. Laqqas il-blokka ta' faċċata ġifieri biex minuta tagħmilha ma kont nagħmlu nofsija. Imma l-inqas kien jinżel għadej tal-laħam joqgħod ibqalla naqra miegħu. Ura nofsija li għajiet, reċantella. Kemm kienet tiġi ta' spiss din? Nek tinniżlu kważi kull jum biex jitkellem naqra għax naqqas joħroġ naqra minn dik il-kamera. Dak kien tajt qabel kien jinżel il-bel darbtej kull jum bil-mixja bis-siġġiebi. Kien jinżel fil-ħodu jerġa' jinżel għal nofsinhar. U mbagħad tibda l-investigazzjoni insomma. Mela. Jena. Nista' ngħidlek jekk saritx investigazzjoni. Nistgħu nibdew minn jiena rajt ħafna mill-affarijiet li spiċċaw ma' relatati mal-investigazzjoni. Dik l-investigazzjoni nagħlija investigazzjoni qatt ma kien hemm. Għalfejn tajtek? Għall-iżballi kollha li saru. Mela, investigazzjoni meta inti għandek karozza irrapportata nieqsa minn ansida qed jgħidlek xi marka li hija skort aħmar, qed jgħidlek li hija Mark 6, qed jgħidlek li hija bin-number plate M80 308 ilha nieqsa 5 tim qed jgħidulek li tjarawa jisuqwa raħal ġdid. Qed jgħidu l-sida tgħid il-pulizija li tiela metriq tad-doħshom il-Furjana. U l-pulizija jagħmlu żball miflok iwaffqu l-eskort l-aħmar. Iwaffqu l-karozza ta' wara kienet tissegwiha biex tara fejn sejra. Tinsab li f'dik l-eskort tinsabu xi traċċi ta' demm. Allura jiena ngħid. Ġifieri wara dik l-eskort, ġifieri biex nispjegaw minn sandwich dak kien żball ma nafx kif isir. Fis-sens li kieku ġara jiena da li ħadd miegħi fuq l-investigazzjoni li kieku sar dak li żball biss ngħid dakinhar kien hemm wieħed blaħ u ġara hekk. Imma ma tantx tajt storja sabiħa fuq il-pulizija ta' dak iż-żmien. Il-mod kif immexxija din l-investigazzjoni. Biex nispjegaw kien hemm il-karozza misruqa li kien hemm suspett li din intużat fil-qtil. Il-sit
ċempellu xaħat u għallu smajna dil-eskort għet narata li sarqulek. Is-sit ċempel l-polizija u għedu misma di l-eskort għet jarawa edha l-marsa. Għet jissir biex telefon dak il-ħina. Bżewġ telefon daqqa. B'telefon wieħed qed ikellem il-lavranti jew li jiffollow l-karozza. U bit-telefon li uħor qed jgħid il-pulizija eżattament fejn qegħdin. Sewa. Fili kienet ngħidlek li tira l-eskort l-ħamar minn dej id-doxhom qed iddik il-number plate supposta fin diġà li hija misruqa. Taf li karozza eskort ħamar hija Mark 6 intik il-number plate MAT308. Ora qed intik kollox u dix karozzi tal-pulizija iwaf u il-min kien qed jissegwiha. Uwa, żballa xina li sorry. Li jiena m'iniex brava ta' jiena ignoranta tal-700. Imma dak li żball jien ma nagħmlux. Jekk huwa żball, sorry. Għax illum il-ġurnata jkolli ngħid. Ma nafx kemm kien żball. Il-karozza nstabet u rasa Il-karozza l-oħra tafx kienet? Vauxhall sewda. Le l-oħra, le sorry, li tissegwiha, ma nafx ma semmitx, għax kien ta' xi ħadd ieħor personali. Dak kien l-ewwel żball minn numru ta' żballi. Fatt hemmhekk għandna tal-lajt lista ħalli ma nisirx. Umbagħad kien hemm l-affari tar-ritratti li ma ġewx iffirmati jaqqas. Kien hemm 150 ritratt. Kien hemm xi mħalfa qabel. U ma ffirmathomx. U daw il-ġurija ma setgħux jaraw l-evidenza kollha jiena lija tgħidli ġa xorta raw it-tratti, però hija prova. Da ma ħallhomx jarawhom. Sar żball ma ġewx iffirmati u ma ħallhomx jaraw. Ma nisaqlek ħarri l-mikrofon. Ma le. Kamera. Ġifieri kien hemm dal-150 ritratt li kienu ovvjament ma teħdux ta' xejn dal-150 ritratt. Ta' xiex kienu ritratti? Ritratti kienu tal-katabru fuq il-post u ġol kamra mortwarja. Sewa. U dawn ir-ritratti il-maġistrat kellha tiffirmhom, probabbli il-maġistrat inkwerenti probabbli kellha tiffirmhom. Eżattament ta' qabel għax il-maġistrat inbidlu ħafna. U b'konsegwenza ma ġewx marija ġurati. Meta staqsejtu għalfejn ma ġewx iffirmati dawk? Ma ġewx iffirmati b'da sekk, jista' jkolli kien żball. Ma nafx kien l-iżball jien ma nafx. Imma din it-tip ta' negliġenza fis-sens intom kontu fil-qorti, ne? Eżatt. U kontu fil-qorti ukoll speċa li tispjegali li daw ħabbru li se testa maġġuri fit-22 ta' Eżatt, ta' Diċembru. Ta' Deċembru, ġifieri qed ngħidu 3 qabel il-miliet, ġifieri intom rridu ssibu avukat parti ċivili, ovvjament mhijiex ħaġa faċli. Laqqa xejn. 3 qabel il-miliet, u mbagħad il-każ kien se jinstema' meta kien se Fid-9 ta' Jannar l-ewwel ġurnata tiftaħ il-qorti. Sewa, ġifieri intom kellkom fil-perjodu fejn l-avukati jmorru holiday, jisibu avukat. Sewa. Allura għalikom anka l-interazzjoni mal-qorti minn kelli intom parti ċivili intom intux il-prosekuzzjoni, imma speċa hija terġa' iktar diffiċli għax kellkom issibu avukat ta' malajr. U il-prosekuzzjoni ma għamlithom daw il-punti, per esempio di l-istorja tal-eskort, is-semmiet fil-qrati. Hija mela. Is-semmiet issemmu ħafna affarijiet iktar dawn ir-rekwanta li nisblaqasna. Ingħatat spjega kien hemm xi ħadd li Le. L-inżamm. Le. L-istorja spiċċat qed jirrakkontaha ir-raġel li kienet jiffollowja il-karozza l-eskort u jgħidlek li waqfuni dix karozza tal-pulizija u l-eskort ħallu għaddejja. Sej għal xiex. U li ħolek għallhom għana tfajt jistaqsu lili. Għallhom saqsu l-pulizija. Minna lili jina waqfuni u kelli nieqaf. U eventualment l-eskort instabet. Ejwa, instabet in-naxar. Kemm ħin wara? Jina minna lija li qalu wara xi satej, però minix ċert eżattament. Li wara xi satej instabet? Instabet, però eżattament bħala ħin mhux ħanajdlek 100%. Però n-naxar żgur. L-evidenza li nġabret minn dik l-eskort kienet? Ħadu ħafna swabs kieku u affarijiet li meta batu barra minn Malta dik kummedju oħra.
Għalfej, mela inti tibgħat 16 swap u tgħidilhom aħdmu fuq wieħed għax m'għandniex budget Malta. U dak il-wieħed ikun fuq il-galliver. Intażel tal-galliver. Inti il-galliver x'għandu x'għasam, inti kħiġġor persuna ta' tixebba persuna jew xi ħaġa. Ħaġġor fuq il-galliver. Kuk ħadu tas-sit ta' qoddim jew ta' wara jew tal-bagol fejn tista' toqgħod persuna iva. Imma li tuħu swap ta' fuq il-galliver jien, I'm sorry. Naħseb li kien xogħol għal xejn. U anka li ngħidu li każ daqshekk krudili, aħrax bħal da, tgħidilhom m'għandix budget għalih. Naħlu tant flus ma danna fuq. Ħanajlek, għana għalfej tkun inkazzata, mela biex ftaħna l-ġuri fuq xejn. Għax il-ġuri nfetaħ fuq xejn, tanilek fuq xejn. Għax inti ma t-tellax. Xieda. Xajdu l-aker? Ix-xut. Ix-xut? Isma' għanti t-tħol dejna? Ġibu la siġu għawet. Għax jina dik l-izmit għafom iktar minni, għal-izmit ingerfix. Di ma tajniex maħħali. Le. Mela, xkont tajdilna li jgħidulu xut. Le. Sawa. Xie tajdilna fuq. Ix-xut l-għunaj, mela, tellaw dik il-persona li tajt li rat il-merder taħija. Isir. Di ċertu rapinet. Eżatt, ċak li rapinet. Mentri wara it-tella. 50 jew 20 xut oħra u kollha jwaqqaw il-kelma tagħha. Min jgħidlek ma kienx hemm, min jgħidlek ma tistax il-persuna nqatlet f'dak il-post. Fim, ħafna affarijiet minna. Menti kif taħt il-każ il-ġuri taħija fuq persuna, il-fajl ftaħtu naqra biex tara li l-oħrajn kollha mhumiex jaqblu magħha. Ftaħt każ persuna u tfajt il-ġeblenti fuq saqajk. Jina qed naraħħa, nagħmel domanda, infetaħ naqra l-fajta hija, inqara naqra l-fajl. Għax kieku jiena, jekk għandi waħda kontra 10. Naf li m'hemm xejn. Ma kont niftaħ xejn, kont nħalli kollox kif inhu. Il-preferenza tiegħek kienet tkun li l-każ ma jibda la darba ma kellhomx. Kienx provi ta' xejn. Ma kellhomx il-provi f'posthom, għalik ma kellux jibda l-każ. Ma kellux jibda l-każ. Għalli, t-sejranġa. Ija, mela. Jena rajt li huma sammu Ersaqna għal-ġin. l-Avukat Ġenerali żamm il-Jacqueline Rapinet bħala xuta ewlenija li fuq għandhom il-provi kollha. Ix-xuta ewlenija meta inti di qed tgħid li intaqat magħhom rathom ituħ xeba jmidduh mal-art ituħ bissiq u rathom deħlin bih fl-għalqa. Indimita jmarret tagħmel il-qadi tagħha fuq ix-xogħol tagħha, reġgħet ġiet lura u reġgħet qed issegwih. Wara li rathom ħejatu bis-sikkina u semgħatu anke jgħajjat, għaddiet minn quddiem biex illestew daw marru fil-karozza u qalet li rathom jintmesshom id-demm. U għaddiet minn quddiem il-karozza u qaltilhom għaddit minn dem u maqalula jekk rajt xi ħaġa qisli ma tgħid xejn għax nagħmlulek bħalu. Mela di hemm teddida fuq il-persuna. Ma nafx meta inti tara għax anke tkun ġo supermarket isir hold up tiġibla saħħa, ma nafx saħħa kellha waqt li rathom ġuġġadi qed jagħtu bis-sikkina u tilqed tagħmel ix-xogħol tagħha. Terġa' tmur lura. Qed tgħid li kompli tara l-merder quddiem għajnejha. Qoddim il-karozza xina dal-klient. Skużani, għawaqfek skonda, ġifiri skonta, dal-murder kem dam biex di. Għax għalet ċi 10 minutes marret, għax ma kallix tmoħt kompli mal-klient. Ma damitx mal-klient. Sewa. Għax għalt lu biex jirġaj wassala l-ura, għax ma kienieċ għeda fi stadju tajjeb minna ħataħħa. Mela, reġat marret l-ura, reġat tkompli segwi, taddi minn qoddim il-karozza, jahna li ma nafu skola, u toqgħod fuq xuta ewlenija, meta di ma tkellmitx waslet wara 3 snin ittra nomina ġod-depow, id-depow jgħidulek li tilfu l-karta u l-karta jew batwa laboratorju taqgħet il-linka minn fuqha żball ieħor.
Jiġi u x-xut ma tkellmitx mela għandek taddida fuq ħajjita. Qed tara il-merder brutali quddiem għajnejha, tmur ma' klient, terġa' tgħaddi għax kieku jien li jien minix ta' dak ix-xogħol u dan. Anka kieku l-klient nibża minnu li ħajamil li bħal met nara bajnejja, biex xi provi għandek li l-klient inti da li ġi għabbik, mhux se jagħmilek bħal dak li qed tara bajnejk. Allura għandkom ħsieb ta' x'seta' kien il-motivazzjoni biex Rapinet tajt daw l-affarijiet, speċa mill-li qed nieħu qisu l-Rapinet intom ma temnuwiex. Jien ma nafx kif għamnuha, l-Avukati Ġenerali ma nafx kif żammewa bħala xeta ewlenija. Ma temminix, għax huma jgħidlek għamlek li tqarrijiet di Rapinet u qatt ma żbaljat, kull ma żbaljat fuq dublet, darba kien ta' Chewing-Gum u darba kien tal-ġins. Imma li qalet fit-2005, 2008 u llum kollu baqa' sostanzjali. Li ma temminx li l-provi kollha li tella wara waqqaw il-kelma tagħha loġġew kollha kontrija. Allora kif il-pulizija jemnuha? Tipo fuq li ma bażi, fis-sens l-AG rrid jisma' l-istorja tagħha. Jikkorrabora ma l-evidenza li għandu. Ma kien taqbel xejn? U mbagħad jgħid oret 1 + 1 = 2. So f'dak każ ġi 1 - 1 = 0. Eżatt. U għandek inti l-bniedem tal-forensika Mario Xerri li huwa parti mill-korp tal-pulizija, bniedem fuq l-omiċidju 40 sena, servizz. Qed jgħidlek illi ma nqatilx fl-għalqa għaliex dmija fl-għalqa ma kienx hemm. U tibqa' iżżomm il-Jacqueline Rapinet bħala xogħol ewlenija meta int għandek wieħed minn tim tiegħek tal-forensika b'40 sena servizz u jgħidlek m'hemmx dem fl-għalqa u ma nqatilx hemmhekk u tibqa' żżomm lil Jacqueline Rapinet li ratu jtuhom bis-sikkina hemmhekk. U laqqas ma sar test tal-ħamrija. Xiġifieri ma sarx. Ma nġabberx ftit mill-ħamrija kien il-ħamrija xorbitx id-dem, għalkemm id-dem jiġi ġeli, jiġifieri Għallu li kien hemm ħafna xita, għallu kemm li xita issa jkun li id-dem li kien hemm. Sparixxa. Inġar ma' xita. Imma inġar ġal-ħamrija, inti katabri ġal-ħamrija kien. Imma l-ħamrija ma ħadux test tagħha biex jekk ma kienx hemm dem. U biex jiġi kollox kontrina, anka l-lighter u l-kondom. Ma dawk għat fihom id-dem u fuq il-ħamrija u għad-dawra tal-katavru ma sabux dem. Biex tiġi kontrina, għax huma labuha id-difiża labita. Illi sabu d-dem fuq il-lighter u fuq il-kondom. U ma l-art u ma l-ħamrija ma d-dawra tal-katavru ma sabux dem. Allura l-ġurija il-difiża bdiet titnejjeg speċi bina illi kif jista' jkun għamlu dan meta fuq il-lighter u fuq il-kondom hemm id-dem u fil-ħamrija u mad-dawra m'hemmx dem. X'eskludi żomm dak? Ġifieri. Il-eskluda li l-merder ma sarx hemm. Ma sarx hemm. Kif qed ngħidu? Li l-lighter u l-kondom ġew minn x'imkien ieħor. Eżatt. Ifhimni, jista' jkun li kienu ħdejh meta qatluh x'imkien ieħor u ġabuh kif kien. Ġifek kellu l-lighter fidejh ħallew ilu, ovvjament il-katafru ma tistax inti meta jmut bniedem, tistax tiftaħlu jdejh jew talaqomlu, jekk bideh miftuħa tibqa' miftuħak. Kiedeħ kienet magħluqa ma se terġa' tiftaħielu. Mela, x'ismek inti? Karen Grixti. Karen. Mela, alright, mela. Grazzi ħafna lissa. Ħankompli Marita. Wasal il-kafe. So. Thank you. Mela, issemmi titra. Kien insemmi titra. Eżatt. Tista' tgħidli naqra speċjali għandi idea tad-dettalji tal-ittra li titra anonima li waslet għand l-ispettur. U l-ispettur ingħadlu f'din l-ittra li hemm xi ħadd li huwa xut li ra dak kollu li seħħ u għandu jsejja għalija. Eżatt. Semmek naqblu. Eżatt. U mbagħad minn hemm x'ġara. Ġara li dan mori għal-ħadd minn sħabu tal-kor tal-pulizija, maħax fotokopi tagħha, maħax xejn tagħha, mbata il-laboratorju u di bil-affarijiet li għamlu l-laboratorju ġiet ma ġiex tajba, ma kien hemm xejn fuq la fingerprints ta' ħaġa u laqqas oħra. Però dil-karta bl-affarijiet tal-laboratorju ġiet isa tmermret biex nifhem. Mermret. Ma nafx kelma eżattament użaw, ma ma baqax tajba biex taraħħa. Isa tmermret. Eżatt. Ma baqax leġibli degradat. Eżatt, dik il-kelma eżatta li użaw. Fetaħ il-każ
dal-ispettur b'rapinet b'dil-karta. U dil-karta sani xietek, bum. ħadd ma raħħadi. Jiġifieri mela, biex nitfgħu naqra kollox fil-kuntest ta' żmien. Il-murder sar 2005. Sa dan il-punt ikun hemm jittieħdu xi statements minn Ismael, kien hemm ħadd ieħor ukoll li kien jittieħdu l-statement li kien suspettat. Suspettat kien hemm ieħor miegħu isfel. X'kien jismu? Fasallu. Ma nafx ismu eżattament x'dejk kemm. Sewa. U bejn 2005-2008 Ismail u Fasal jew saħansibu ismu kienu qed jiġu mitluba jmorru depo biex jagħtu l-statements. Nimmaġina li iva, però. Sewa. Imma safrattant ma seħħ Faisal. Safrattant ma seħħ xejn. Fis-sens l-investigazzjoni kienet għaddejja imma ma kienux qed jgħidu l-ħajres u xaħat. U mbagħad fi 2008 wasla din litra u l-litra sejħet lil-di il-Jacqueline Rapinet. U mbagħad minn hemmhekk ma ħanibda minn hawn. Meta ġie mistoqsi mill-parti tal-persekuzzjoni l-ispettur għalfejn litra mori għal ħadd. X'qal? Dak li ħinħass ma kollux għal-fejjer, rrid ikun jaf fi speċi ta' minn batilu għalhekk ħada għal-forensika u spiċċa ta' l-istorja. U għalfejn ma ħax rekord tagħha? Issa dik ma nafx għalija żball banali, jew żbar kbir, mhix banali, żbar kbir li għandek prova ta' xi ħaġa u inti ma tuħux kopja tagħha. Sewa. U mbagħad infetħet l-inkjesta. U Rapinet kif kienet? Deret id-darba fil-qorti deret. U kienet sens għada perswasa li raddan kollu jiġri. Għada perswasa, iva. Pero l-evidenza ma tajċ daw l-affarijiet. Eżatt. Ta' bilħaq, dawk l-statements li kienu tieħdu minnant Ismael, minnant il-polizija tieħdu kol minnant avukat. ħafna minnhom. Għalija kien hemm xi 5 statements u 4 minnhom tieħdu minnajr avukat, allura fil-qorti ma jiġu inammissibbli. Ovvjament hija jkun frustranti ħafna li hemm daqstant evidenza li l-ġurija ma tistax tara. Hija u plastik li rajt jiena hemm ġew mela tidħol għall-ġuri taħuk. U l-imħallef bir-rispett kollu għamel xogħlu sewwa mexa mal-liġi. Għallhom li x'kien dubju ittuhom x'ħtija. Dubju kien hemm miljun. Jiena ma nagħtix tort il-ġurati li taw sentenza hekk, nagħti tort il-min fetaħ il-każ ta' hija, il-min fetaħ il-ġuri. Għax jien nibqa' ngħidlek dak l-iżbalji kollha li hemm. Ma tellax xut wieħed u mija ku jgħidu kontra. Dak hija ma seta' jsir qatt, ma kellu għalfejn jinfetaħ qatt il-każ ta' hija. Għax jinfetaħ il-każ ta' hija biss biex jgħajruh u biex naddu mill-Kalvarju aħna. Għal xejn iktar. Għax minn day one der ċar li kif ħad jispiċċa ir-riżultat. Ġifieri intom tismaw il-ġuri kontu persważi li jiena 200% mhux 100%. Issa saqsil dawk. Kont persważi li se tinqata li dawn mhumiex ħatja. Eżatt. Il-pulizija l-AG, sorry, meta jagħmlu jibnu l-każ tagħhom qudiem il-ġurija huma qed jgħidu li l-affarijiet ġraw kif qed tgħidhom Rapinet jew ħaġa ovvja. Hekk kienu qed jgħidu, ġifieri din rathom u hekk ġara. Dik hija xogħol tagħhom fl-aħħar mill-aħħar. Hija ma tista' fis-sens la qed ngħidu kien hemm l-espert tal-forensika kien hemm ħafna. In-nisa l-oħra kien hemm ħafna affarijiet li huma kontra, ma huma fuq dak il-punt daw jimxu. Kienu 6 l-statements u 7 sama wieħed biss. U l-Kalvarju la dejtu minnhom intom spiex ta'
tkellimna dwarha. Kienet diffiċli ħafna likom li tollu tisimgħu il-ħajja ta' Sion kif kienet. Imma diffiċli għad immens, imma mbagħad kif tħares il-mod li ġol-awla mela Simon impenġuh bit-titli kollha li teżisti prostituta, titlajja, tilaw nisla, tisraq, tuħu droga, minn kollox qalu fuq hija. Għarrajt, mxed ngħidli biex vera. Imma jekk il-ġurati, vera l-liġi, però jekk il-ġurati li għatu sentenza ma mpenġix wieħed xitan u l-ħor Anġlu biss għax huwa akkużat ma nistax insemmu x'għamel. Mela wieħed ma nista' jgħidu xejn fuq aħna la kellu la pleġ la x'għamel xi ħaġa. Xejn. Min jaf l-Ismael jaf li għandu ħafna affarijiet. Da, Ismael baqa' jagħmel reati. Wieħed wara l-ieħor. Ma lilhom penġuh qaddis u bdejna billi penġejna l-Ismael qaddis u l-ħija xitan. Għallek għadlek minn day one kien kod naf x'ħajġri, jgħidulek l-inqatel hemm. Tgħid l-espert tgħidlek ma nqatilx hemm magżgur. Għax kieku dak id-daqqieta sikkina kollha dak il-mod kif inqatel huwa impossibbli li ma ssibx traċċa ta' dem. Da tbattallu demmu kollu. Ma jistax ikun li ma ssibx traċċa ta' dem. U qed jgħidlek mhux qed nisklużih ta' imma jien iktar ngħidlek le ma mitxemm milli iwa. Jitla li uħar jgħidlek jiena rajt il-Simon fis-6 ma din il-mirrat fil-5. Waħda wara waħda tgħidlek le rabina żgur ma kienx ċemta. Jien hemm kont, imma rabina ti ma rajtix. Qed tifhem il-punt x'inhu. Kien ħafna konfużjoni. Waqt il-konfużjoni għaddejja, x'qed tgħidu bejnek u ħudek? Jien tajt qalbi mill-ewwel. Fimt? Mal-ewwel ġurnata? Le, mhux mal-ewwel ġurnata, ma mal-ewwel qabel l-ewwel ġimgħa jien għattilhom ir-risma. Lestu ruħna nippreparaw ruħna u kif tkellimt mal-pulizija mbarra, qal li tajt ċek ta'. Tila, jiena għandi ġo moħħi dak il-feeling li tinħoss fir-realtà kien. Jaqgħu wkoll żewġ kapit akkuża. Xi kultant ikun hemm żball, fimt? Ġa ġuri xi kultant ikun hemm żball. Żball ieħor, ġifieri mal-lista pjuttost imdaqsa ta' żballi kien li nħarġu 4 kapit akkuża. Eżatt. Li kienu l-omiċidju, li kienu l-użu Xarma? Sorry? L-użu tal-arma? L-użu tal-arma u li kellu arma u s-ser tal-karozza. Eżatt. Issa, l-użu tal-arma u li kellu arma fuq persontu, wow. Wow. Mal-ewwel. Mela, għas nistemaw dawk. Għas nistemaw. Eżatt. Għalfej. Għax akkużawhom b'data ħażina qed inbidlet il-liġi u akkużawhom bil-liġi l-antika. Allura dawk jiġu waqqajnu għax il-liġi nbidlet u ma nistax nakkużawhom fuqhom. Mela, għawak tellajt li dix minn fej ġibtadel? Dim il-Malta Today artiklu fuq daw il-ġiġ kapit akkużi li waqgħu. Alright, maqraħilna waħda tit. Mela, Vella explained that this was an oversight by the prosecution which meant Vella, who's Vella? Vella l-AG. Okay. Which meant that Mill-uffiċċju tal-AG. Eżatt. Okay. Which meant that the man had been indicted for offenses which had not yet been introduced into law at the time the murder took place. The heads of indictment in question had referred to offenses under the Arms Act, which had been introduced to replace the Arms Ordinance in August 2005, 4 months after Greg's murder. Ġviri tresqu fuq kapita akkuża. Mux l-avukat, qed nifhem sew mhux liġijiet antiki, anzi liġijiet tal-futur li kienu għadhom ma ġewx fis-seħħ. Tresqu fuq liġijiet li ma kellhomx jitresqu dwarhom għax ma kinux speċa koerenti ma' żmien meta taħlu l-akkuża. Tnejn l-avukati hemm barra, ma nagħtu żbalji lhom. F'dan il-punt,
qed ħares fajnejn il-ġurija inti biex tara x'qed jaħsbu Ejwa. u ħarsu lura fajnejk. Kien hemm min ħares, Kien hemm min ħares, u kien hemm min qabel raqat. Waqt il-ġurija. Ejwa. X'interess. Fil-każ ma nafx qatt ma kont speċa f'dal-ambjent, fil-każ li xaħat jorqod, xaħat jiġbidlu l-attenzjoni. Napprovajt nixbet l-attenzjoni. Fil-fatt inżel tisfel, dejt toilet kien hemm il-messaġġier u għatlu ġbet l-attenzjoni għandhom bżonn jieħdu kafe, u waqqafhom jieħdu kafe. Għax hemm minnhom riqdin, kien hemm wieħed rieqed żgur. Firkid kien taħti, nraħib bajnija. Tant titgerfex imbagħad bdejq qleb il-karti li parti tiħażżes u l-ieħor jtieħ bil-minka biex iqajmu. F'dak il-każ ma biex ta' il-qorti iċċanfru xiġri. Ma nafx, jiena erġajt lajt ġoqla u la. F'posti ma ntqal xejn. Mela tnajdu għarajt, tara għet mill-ġurati li huwa qed jonas. Qed tħares fajnejn ġurati oħrajn uħut minnhom ħarsu lura lejk uħut le. Min qed ħares lura fajnejk? Brajt xi ħaġa fajnejhom? Iddeduċejt xi ħaġa? Ħsibt x'jista' jkun qed jaħsbu daw? Le, imma kien hemm minnhom naħseb li kellhom iħarsu lek bħala miskina. X'għadet titħassrek. Dik id-daqqa ta' għajnek kienet iwa. Imma jitħassru bil-fors. Ġed jaraw li bil-Malta bħolem ġo ħassej li d-dinja ta' fuq jiena. Għax jiena mort hemmhekk il-ġustizzja. Suppost. U tidħol ġo awla wara 18 sena. Tisma' dak kollu li ntħala. U mbagħad tibda tara l-żbalji wieħed wara l-ieħor. Mek sbira tħossa d-dinja daqqa fuqek. Ħassejt rabja? Kbira. Kuku ma diġi rabja kbira l-għandi. Kuku mux qeda. Itnaddi l-messagġ tijaj. Li zbalji bħal daw ma jisirux. Issa, taħħa sar. Ma juqdu attenti. Saru ħafna affarijiet issa dal-axħara u Malta. Ma jirġawx jirrepeturuhom. Biex ħadd ma jerġa' jgħaddi dak id-dejrana. Taħseb li jista' jtaffi din ir-rabja li għandek? Xejn. Taħseb li ħadd tibqa' rrabjata. Iva, nibqa' rabjata. Waqt li tara dawn l-iżbali qed tħoss id-dinja taqa' fuqek u qed tħares madwarek. Qed tara l-partijiet kollha ta' il-prosekuzzjoni li qed tagħmel xogħla kif tistax l-evidenza li għandha qed tara d-difiża tieħu vantaġġ ovvjament bil-fatt. Fil-fatt kif ħarġu il-liberati u ħarġu jitkellmu mal dak l-intervistaw. Jien kont l-għada ħatri għallejtilhom messaġġ. Trom ngħidulhom proset tax-xogħol li għamiltu l-avukati tagħhom għax għamiltu xogħolkom sew, però kulħadd jaf min kien hemm ġew bħali li xogħol ma kellkomx. Tawkom kollox hekk. Tal-biża. Tal-biża, tal-missija, ma nafx kif naqbad niddiskriviha jien. Għalfejn deċidejt li wara 18 sena tmur lura fl-awla u terġa' tgħix dak kollu. Jien dejjem kont. Kull darba li tilab il-qorti, li mhux issa biss 2005, 2010, tellawna xi darbtejn oħra. Jien ma fellejt waħda. Għalfejn ma? Għax nixtieq inkun naf ġara. Nasib għandi dritt inkun naf ġara. Min hija għalfejn inqatel. Imma sissa ħadd ma jaf għalxiex. Anzi saħjar. Għax la nafu meta u laqqas nafu fejn. Ħaneħdoq lura għal-moment li xtaqt. Insaqsik dwaru qabel, pero zvijajna. Kien hemm punt fej Sion kienet nieqsa u missierek iċempel l-Izmael. Għedlu jgħamur fiċuħa fl-imkien. X'taħseb li kien għaddej minn moħ missierek? Ma nafx. Bela, naħseb li minn moħ missierek kien qed għaddej li jisib il-Simon
tajjeb u ħażin. Triħa jew mejjed, għax fl-aħħar mill-aħħar kien ċert li Ismael kien miegħu il-ħin kollu. Fek Ismael kif jgħidu u kif ħarġet illum ma nista' ngħid xejn sal-qeda pubblika ma' Malta koll. Ismael mhux ħati, però Ismael jaf. Ismael żgur jaf, u għalija jibqa' ħati Ismael għax la inti taf xi ħaġa u ma tgħidix allura ħati. Daqshom. Ismael żgur jaf ċara. Żgur 200% xi. U biss jaf ċara. U għalhekk missieri mar miegħu. U għallu ħares missieri sa fil-katabra ta' ħija. X'taħseb għalek xinat bejn u bej Ismael dak il-ħin? Għax Ismael ġi, biġa bit-telefon u ġi. Eżatt, ħan nitkellem il-verita kollha. Jiena naħseb li dik qalita oħti Nadin, jiena ma kontx ma' Ismael u ma' dadi isfel. Nadex qalita. Jiena ma kontx magħhom isfel. Ma qal id-dadi wara iwa, ma huma jgħidu inti nadex u tajt li ċemplu l-pulizija. ċemplu l-om il-polizija, għallu l-om intu għejtu għajju issa. Għana tiġdi ħagġa ħara, bum. Kif jafu l-polizija li Ismael li għejtu għadin flimkien? Għanda ħaj wahda, tista' ġtajdilna x'qallek missirek dak il-ħin, jogħġbu. Aħna konna barra del-flet, kien hemm Ismael u missieri. U fil-pont kien hemm raġel li ħolf ġo karozza u missieri għallu fejn hu t-tifel. Ismael ħares li dak ir-raġel li kemm ġo karozza ma nafx minnu. Għallu u vera jimmija kont. Dak tal-karozza l-Ismael għallu jimma nafx fejn kont. Daħħannix fiha din. Mbagħad fil-pront ċemplu l-pulizija l-Ismael ma nafux kif u x'fatta, emma konti jiena. Għallu intu gejtu jew lasa taħal qormissa. Mbagħad missieri rikeb ma' Ismael u telqu. Dik li naf. Il-pulizija minn ċemplu? L-Ismael. U l-Ismael għallu li jafu li qiegħed ma gejtu? Għallu biex intu gejtu jew lasa taħal qormissa. Gejtu missierek. Iva. Kif kienu jafu li kienu flimkien? M'għandix idea. Jien kont għandi għadha tifla, ma niftakara ċara li kien hemm raġel ġo karozza, Ismael barra ħdel flet u missieri. U ankom bi kienet barra u jiena. U ċemplu l-Ismael mhux il-missieri. ċemplu l-Ismael u żgur li l-Ismael għalulu għajt li l-gejtu. Ija, għallu żgura għax missieri mbagħad telaq miegħu. U meta ġilura missierek kellimkom dwar li ġara? No, li ma għanxin jgħid affarijiet. Kan kellek żmien dak iż-żmien? 18 sena, le, kemm kelli, le, kelli inqas. Xi 18 sena kelli, 17, xina 3 snin iżgħar sentejn iżgħar minn Simon. U niżlu l-assa? Niżlu l-assa tal-qormi. Taħal-qormi. Inti taf ġara wara l-assa taħal-qormi? La, ma nafiex dik il-biċċa. Ma tafix, ma għax ma tkellimtu dwar x'ġara kienar. F'dan il-punt il-papa kien diġà marit. La, badda l-kanzer ħarit lu wara Simon. Il-kanċer wara Simon. Aħna li ngħidu li qatal il-missieri wkoll, għax missieri qatt ma kien marit. Missieri naħseb li xjerra l-ħija dak il-ħaġa kif kien. Naħseb li biex xokk spiċċa ħasi missieri. U kemm id-deterjora mara il-papa? Astentej. Da tipi 2007. Sena u nofsa tattamen kienem. Bejta sajma ta' dadi, għax wieħed f'April u f'Settembru. Sena u nofsa laqwa reħ. Telaq ġo sodda jikbi kol-jum. Veri, blas il-kanser kien kellux ħeġġa li ċelet. Biex kienu għastu għilti ti għem jikbi. Kienet Madonna tista' timmaġna x'ti planet infern tista' tispiċċa fih. Tibda titħol id-dar. Timur inkellem mill-missier u nibda nitħol. Bej il-kanċer li
waħda mill-ikreħ mart li jista' jkollok. Il-ħtija li tħoss li nqast l-uliedek u mbagħad tkun rajt dak li rajtu. Fil-qorti irnexxielek tħares fajnej Ismael? La. Ma stajx nħares li Ismael. Xejjer li wara, darba minnhom xejjer li. Xejjelek. Imma mhux li ħares fajnej dak il-ħin. Konġi tħares fajnej, ħeġġek rajtu rej xejjer, hekk tħares lejja. Xejjer l-ewwel. Frija jiena waqgħet ħaskemm jinstema' semħija jien hemm ħanibqa'. Inaħtillhom il-missier għan ħoħsib il-ħuti u sajmin kien hija u kemm jinstema' ismu kullum kien jien hemm ħanku. U għalfejn taħseb xejjelek? Ma nafx. L-istqarrija tal-avukati, difensuri u ta' Ismael u ta' Faisal għamlu stqarrija wara li ħarġu liberati? Ara, jina kull ma stqarrija ma nafx għamlu. Nal-istanajt, xisma, rajtina fuq il-gazzetti u hekk. Xamlu mal-pulizija stqarrijieti ma nafhomx. Ruma sabajna fina l-avukati tagħhom tkellmu. Li qrajtien u ma tkellmux. L-iktar parti diffiċli tal-ġuri li mkienet. Il-ġuri ma damx, il-ġuri dam 10 days. 10 days. 10 days. Ġiri 5 ġimatej kollox. Bit-nejt tal-ġimgħa, nejt tal-ġimgħa. Nejt tal-ġimgħa un qatat. Taħs, ma tamx għalija kienu bit-sena. Tidħol hemm ġew fid-disa ta' filgħodu. Sa' 6:30 ta' filgħaxija. Dejjem terturi, għajjar, għax li għajruħom għamlux, kollha. U tibħal mitnajdlek. Nam ġew ħassejt dinja ta' fuqi. Meta inti ta' tmur btiri ġew moħħok jgħidulek ħajjem il-każ taħuk. Għandna biżejjed provi biex nakkużaw l-akkużati. Mbagħad tara provi fir-realtà ma kien hemm xejn. U min kien jgħidilkom li kien hemm biżejjed provi? Huma għalhekk infetħu għax kellimt ma' rispettura jien lejġi qatt ma kelmitna. Sewwa. Qatt. Ġifieri. L-ispettura l-inna għalt innem provi biżejjed biex jinfetaħ il-kas u għandhom provi biex jġibu għamħat jaspeċna. Pero fil-realtà ma kien hemm xejn minn da. Miscalculation tal-blieħ ġifieri di. U f'dawn l-10 tiem intom bħala familja qed tiltaqgħu wara l-ġuri, qed tmorru tiklu flimkien, qed titkellmu. Wara l-ġuri le, però bħalma jkollhom il-brejkiet. Aħna kollha għandna l-familja nitilqu mid-disa ta' filgħodu. Qabel minn bil-lejl ma jkunx qed nasal id-dar. Però fis-sija u nofs li qed break sa 3:15 u 3 dak. Konna nagħmlu sija u nofs bil-qiegħda niklu u nitkellmu fuq il-ġuri eżattament. U x'kontu qed tgħidu? L-affarijiet li żbalji li qegħdin jgħidu konna naqblu nota u noqogħdu nikdbu. Ma ħandix naqblu. U nipprova niġbed attenzjoni lill-avukat, però l-avukat ma tax jitkellem. L-avukat tiegħi setax jitkellem. Tiegħi nitkellem in ġenerali tagħna. Għax l-avukat huwa ġast parti ġifieri aħna kellna leġi hemmhekk. Suppost. Tajb nispjegaw forsi malajr ikun hemm aħna tkellem fuq tliet partijiet ta' dan il-proċess. Inti għandek min ovvjament qed jiġi mixli, allura jkollu l-avukat difensuri tiegħu, l-prosekuzzjoni li f'dan il-każ kun immexxija mill-leġi. U mbagħad hemm intom li peress li intom il-familja jkollkom avukat parti ċivili, ma dak ma jkollux ma jistax jgħid, ma jistax iwaqqaf, ma jistax jippreżenta evidenza, ma jistax jagħmel xejn minn dan li jista' jagħmel huwa li speċa jgħinkom. Fehmni fejn li ma fehmx l-affarijiet hekk. Biex tinterpretalkom dak li x'ismu. Apparti ovvjament daw il-momenti kollha, mbagħad wasal ħin li tinqata'. Intom diġà tħossukom jew ħankellem għalik. Inti diġà tħossok li din il-prosekuzzjoni ma tmexxix sew li spiex ta' tħoss li kien hemm nuqqasijiet kbar. Tista' tiddiskrivili naqra però dakinhar li kontu tafu li se tinqata'
xaddilkom moħħom xkont taħseb l-emozjonijiet x'kienu. Di kont bħal-metlek konċerta jisni li ħatin qetajk. Fil-sessazzjon mill-ewwel ġurnata tulhom li m'hemmx ta' ġustizzja mhux ħakunem. Fil-fatt kif inqara mill-ewwel għalftob ta' Ismael 7 kontra 2, 2 kontra 7 tiġi li mhuwiex ħati ma flaqx noqgħod ġol-ewwel. Kont l-osib l-ewwel qada li tirdi l-barra. Għalkemm kont ċerta ma xtaq ġustizzja. Kont qed nittama. Ma tamajda xejn għax ġustizzja ma saritx. Għana 18 sena Marja ma tgħaffi. Possibbli 18 sena. Umbat titla' hekk b'xejn. Instema ħafna fuq Sjon li kien prostituta, li kien drugata, li kienet mħawda. Forsi l-qrati ma tawx ġustizzja. Tixtieq ikollok l-opportunità li tagħtiha ftit ġustizzja intu tgħidilna min kienet hi lil hemm minn daw l-affarijiet kollha li timbraw biha. Sjon kienet tifla msakra biġġisem ta' tifel. Immi illum il-ġurnata kieku għallhom ħajja. Naħseb li hija tfejla sabiħa. Naħseb kif nimmaġina ħajjin kieku ma waqgħetx fit-triq li kienet waqgħet. Jew kien tawwa ċans terġa' titla'. Illum iskur tħejt il-ħwejjeġ għax dejjem tpenġi l-ħwejjeġ tan-nisa kollha quda kollha xejn xilli. U naħseb li għalkemm xtaqqa tkun maqra sabiħa bil-figer naħseb xorta kien tkun naqra poġġa bħalna għax kienet qanżira. Kella saqqa għabar minna speċjalment xintara l-ħelu. U s-soġej karnival fl-unjera ta' kull jum. Kim penġi għedna għna raħa fajnija. Kienet ħiti? Le, it-penġi kienet. Kienet id-dizinja? Eżatt, kienet id-dizinja biex taħħa tal-modeling u toħti l-oħra. U kienet toħda mand waħda l-belt. U jtomla. Ma d-disinni l-istajl trid tagħmlu hi. U kellha tiki xi ħaġa sabiħa. Kellha rtifja. Ma kienx il-ħassien biss li jgħidu. Kienet qed tfittex identità. Eżatt. Nixtieq nieħu dan il-mument biex nirringrazzja l-Patreon stana tas-sosten tagħhom li minnajrhom din ix-xorta ta' taħdida ma tkunx possibbli. Jekk tixtiequ tingħaqdu mal-komunità tagħna għax temnu f'dak li qed nagħmlu patreon.com/John Mallia. Grazzi. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin.
minant il-Maypole. Nana l-ura. Meta nitkellmu bejnietkom bħala familja, forsi anke ma' xi ħbieb, għalfej taħsbu li l-pulizija għamlu x-xogħol daqshekk ħażin? Huwa inkompetenza tal-korp ta' dak iż-żmien, ma interessanix għax b'siju għandna troublemaker, prostituta. Eżatt, innek ngħid li speċi ta' ma tawx kasa. Kienet prostituta, kienet gay, ġifieri speċi ta' ħilsom waħda nara ħajjena. Ġiri, taħseb li taw anqas attenzjoni minn ħaddieħor għax ħassew li Ma tawix attenzjoni mhux inqas minn ħaddieħor. Tħoss li ma tawa xejn. Le. Kont qed nitkellem ma' xi ħuta u barra ġifieri perżbit tal-swab testu pasta żgħata kif jista' jkun. Minn 16 wieħed. Minn 16 wieħed u għax m'għandniex flus. Eżatt, m'għandix flus. Narmund dawk il-flus kollha, dik m'għandniex flus. Biex taħna l-ġuri dak xi miljun euro. Ta' dak il-ġimgħa ġew. Għasab li telab balla liri jien. Ftaħni ħalli xejn kellna flus. Biex nuħdu riżultat ma kellniex flus. Għalfej taħseb li fetu wara kollox. Għadnajdli biex iweġġaw l-inna biss. Rġajn iktar. Għaxa kif taħna l-ġuri. Bl-ewwel kelma blix kien dubju ittu għam xħtija. Hija liġi, ma naqbilx magħha ma hija liġi. Dubju ħajkollu kulħadd. Għandi dubju jiena li noħdu. Għasab wara, nies li ma jafuħx. Benġejnieh xitan. Minna ma nafuħ. Benġejna li ħoranjlu. Tellajna xut u l-ħor ta' wara waqqa l-kelma tiegħu. Dak huwa l-każ ta' hija. Żball wara żball wara żball. Kar is-sikkina taqta' mid-dix naħat li għandhom ġellawa bil-provi. Meta il-Marja Xehri kien qalilhom qabel mhux issa qabel li is-sikkina li mitsajmin biha taqta' minnaha waħda. Għalmet għadna tal-karozza. CCTVs ma ġibbarna xejn. Allora kif waslu l-konklużjoni li dik kienet is-sikkina? Għassabu għand Ismail. Sabu sikkina, Ismail għalu mela di. Kellimtu għom wara l-pulizija? Wara l-ġuri? Wara l-ġuri? Le. Le. Provaw kelmuhom? Le. Tixtiju tkellmuhom? Nishtiq nixbet naqponziju. X'tixtieq tgħidilhom? Nishtiq ngħidilhom x'inhu għal xiex dawk l-iżbalji. Tuni risposta l-iżbalji għall-inqas. Dik ma noħx ġustizzja tuni għal xiex aħni fehm. Aħna li fimt, innaqra li kont naf. U kol ġabtu li fdubju l-lum il-ġurnata. Għax kim għajja mit fil-5, il-lum mux ċert. Dik ma għajja mit il-marta, il-lum mux ċert. Id-naqra li kont naf, il-lum taqbaw li fdubju kol. Taħseb ħafna dwar dal-każ? Ħafna naħseb ħalissa. Dawk leġġa maħla xogħol, għandi moxi. Meta ċempilt lek? Għalfej eventualment aċċettat l-istadina tiegħi? Għandix raġunijiet. Nrid iwassal il-messaġġ tiegħi li m'iniex kontenta bil-ġuri u bil-provi li ħarġu fih. U bl-isbalji li saru fih. U biex naddi messaġġ il-ħadd ieħor ukoll. Il-pulizija u dal-qattan diktar tal-boħra. Forsi ħassi ieħor merder ieħor li bħalissa bħalma tlek saru. Daw l-isbalji ma jsirux. Ġifieri tixtieq. Kemm li semma leħnek? Għal-ħija? Għal-ħuk. U kemm biex tiġbed l-attenzjoni ċertu żbalji ma rġgħu jisiru f'każijiet oħra. lis-soċjetà u lill-pulizija Kulħadd. biex niżguraw li ma jkollniex repetizzjoni. Eżatt.
ta' dawn l-żbalji u allura dan l-ġieħ. Mela. Minn għadih ħana laqgħu issa. Għandi xi mistoqsijiet minn għand nies li għadin fl-udjenza. Sadu issa l-patruni jistaqsu mid-ġuba li l-kom ħbib tagħna tal-Hungry Hippie ġewwa Nashar Road San Juan. Mela, l-ewwel mistoqsija hija timeline mhux ċar daqshekk. Meta tal-ewwel qorti seduti saru, meta nagħlqet l-inkjesta u għala beda issa il-ġuri. Mela. Hemm tliet mistoqsijiet. Mela. Timeline mhux ċar daqshekk meta tal-ewwel qorti seduti saru. Naħseb meta tal-ewwel qorti l-ewwel waħda. Mistoqsija. Seduti saru meta naqgħet jinkisser u għalfejn beda issa l-ġuri. Meta tal-ewwel qorti, ġifieri naħseb l-ewwel ikun hemm il-compilation of evidence. Le kif nista' ma saret l-investigazzjoni. Mill-investigazzjoni ġi konkluż li nistgħu nresqu l-tali u t-tali u tibda il-compilation of evidence. Sewwa, qed ngħidu. Supposti saru l-affarijiet. Hekk saru. Issa, il-compilation of evidence. L-ewwel darba li mortu l-qorti biex nibdew nisimgħu l-evidenza, mhux li bdiet il-ġuri. Meta kien dak? 2008. 2008. Mela. Meta nbatet litra dħaltu l-qorti. Kienet li jena. Sewa. Issa. Allura għalfejn domna daqshekk biex morna l-ġuri. Ġifran qed ngħidu li kien hemm compilation of evidence. Jistaxat jizgura din il-ħaġa li kien hemm compilation of evidence mid-2008 sa 2023. Ok. Taf għalfejn damu daqshekk l-affarijiet? La mafx. Għandek id-bejt 2008 u 2023. Għara, jina l-polizija li l-qad ma kelmuni. U kull darba nintaqa, per esempio, nintaqa mkont l-ispettura. Li la bis naf. Għax l-uniku waħda li bdiet mill-bidu u għada sa l-axħar hemmhekk. L-ispettra Luis Kallejja. Kull darba li naraħħa, per esempio, l-qorti jew nidħol jew naraħħa tgħidli jaħdmu fuq qegħdin. Imma qatt ma qalulna xi qatt ma ċemplunna huma. Kull ma ċemplunna biex ma nkunx giddieb naħseb dik ta' 2010 għax laqas il-ġurnata sa ma niftakar. U kont qed ħabiba tiegħi nikon ċemplu li xi 8 bil-lejl kelli ninżel il-qorti. Ġifieri dik niftakarha, ma tgħidlix meta kien naf lilu ħafna. Basta għalhekk qed ngħid nasbet ta' 2010 kienet. Sewa. Imma qatt ma smajt xejn iktar. Mela, il-seduti saru qed nasumi li kien hemm compilation of evidence u mbagħad la darba inġabret biżejjed evidenza jiddeċiedu li jekk hux se jersqu għall-ġuri jew le. Naflu kolli hemm proċess li għadhom spjegaw li il-maġistrat jiddeċiedi jekk hux tal-kompetenza tiegħu qed ngħid sew l-avugat. Hija. U fil-każ jekk mhux tal-kompetenza tal-maġistrat murant li mħallef. Alright. Mhux nisimgħek tagħmel minn MST. Dal-każ huwa dejjem minħabba u jiddeduġu li huwa mħallef minħabba kemm kien hemm kemm jista' jkun hemm sentenza. Sewa. U jgħaddi għand l-imħallef u mbagħad tinfetaħ il-ġuri. Dak huwa l-proċess. Issa il-mistoqsija l-oħra hija saret minn 2005 sissa aħna għamilna timeline. Sewa, tista' tella waħda dat-timeline. Nipprova nispjegaħ naqra jenta kif nista, mela fil-15 ta' April tal-2000 u fil-13 April mela 7 ta' April 2005 huwa meta intom irrapportajtu l-ġinies. Fil-9 ta' April jsejħu lill-Ismael biex ikellmu fil-13 ta' April Sion is found dead at 4 p.m. Salib tal-Marsa stabbed 17 times. 15 ta' April, dat netkellmu dejjem 2005. Tlieta min nies issejħu biex jiġu
xinu jiġu interrogati għandek l-Ismail, il-Faisal, insomma li mbagħad tresaq ukoll u xi bniedem ieħor. Però il-każ qisu mbagħad hemmhekk kien raqat u reġa' stembaħ fl-2008 meta l-ispettur dak iż-żmien Chris Pullicino sejjaħ il-Jacqueline Rapinet minħabba li kellu dit-tipof tal-ittra anonima. Fl-2009, fl-20 ta' frar, Ismail jerġa' jseħħ mill-pulizija din id-darba mingħajr avukat. U għawek kien żball ieħor u allura dak li qal kien inammissibbli. Teknikament ma naħsibx li jiġi żball għax dak iż-żmien ma kienx li ikollok Għandek raġun, dak iż-żmien ma kienx il-liġi imma mbagħad dik kienet inbidlet u allura fil-fatt waqgħu qatt ta' statement sefu hekk ġifieri. Mela fl-2010 l-ispettur l-istess ispettur Pullicino jixed li Rapinet għamlet it-tien istqarrija sewwa. Bid-dettalji li l-pulizija ma tistax tiverifika kompletament. Fl-2013 Faisal jilmħuħ il-belt u jiġi arrestat, Ismail ukoll jiġi msejjaħ fit-19 ta' frar. This time he is informed that he is being investigated for the murder of Greg and asked if he wants legal assistance, which he refuses. Late that night, they are arraigned, plead not guilty, the compilation of evidence against them starts. Ġifieri fl-2000 Novembru 2017, bill of indictment is issued, listing the 4 charges they will face during trial, notified and asked if they have legal arguments to make. Faisal does not, ħabbex tista' ċeknu ħarira l-iskrin ħarira ek. Ismail challenges the legality of the 7 statements he released to the police over the years, arguing that he was not assisted by a lawyer. December 2020, the criminal court rules that in light of recent case law, the 6 statements released by Ismail between 2005-2009 are not admitted during the trial and no reference to them ought to be made. 19 ta' frar 2013 will however be presented, one statement will be presented during trial. September 2021, l-Avukat Ġenerali appella d-deċiżjoni tal-qorti kriminali imma l-Appeals Court iżommu speċa mal-għażla preċedenti. Allura wieħed mill-istqarrijiet ta' 2013 huwa ammissibbli u fl-2023 tibda l-ġuri. U l-pija tħaddidna dwaru pjuttost f'dettal. Mela, all right. Din l-aħħar mistoqsija però mbagħad jekk tkun tixtieq tgħid xi ħaġa inti biex ta' ovvjament għandek il-kelma tiegħek. Hawnhekk saqsewni, il-papa tiegħek ta' statements lill-pulizija? Ejwa. U x'qal f'dawn l-statements? Ma nistax ngħidha. Naħseb li aħjar ma ngħid xejn. Alright. U ma kienux statements jiġifieri li jinstemaw l-qorti? Da. Alright. Mela. Read. Issa jekk huwa statement, ħanitkellem xi naqas naf x'inhu statement eżattament, għal ma nkunx geddieba. Eżempju anke jien darbak lejt il-qorti. Sorry mhux il-qorti, id-depo. Ma jfissirx għax jiena tkellim mal-pulizija dak iż-żmien. Però jiena ma nafx hekk statement dak. Għaxin sapina fina statementi tikkarta l-ura miegħek. Eżatt. Eżempju li meta mort nitkellem mal-pulizija fuq hija fejrajni l-aħħar u x'killi bas huma kienet jagħmilha. Din ma tawniex karta, ġifieri ma nafx hekk statement dak li għamilt jiena jew kella ġast domandi. U l-istess ngħidlek għandha di tkellem magħhom issa ma nafx hekk statement jew kella ġast ftit domandi. Però ma der xejn fil-qorti. Tal-mami iwa. Tal-mami deret tal-mami li kelli li Ismail kien darba ġeddar u taf li kienu flimkien u ħafna affarijiet minn daw. L-statement tal-mami nstema fil-qorti. Inqara mill-Avukat Ġenerali ħaġa f'xilma minnhom ġetni issa sena l-oħra. U ma għalhekk qed ngħid ma nafx hekk ma kien statement għadda di. Jew kella ġast kemm jgħidilhom x'jaf.
L-statement huwa dak li qed tajt inti ġifieri, bat-tukkar tal-ura tista' tażel tiffermaħ jew le daw l-statement u daw l-affarijiet. Huwa fil-fatt evidenza li tista' titressaq l-qorti. Mela, inti hemm xi ħaġa li tixtieq iżid ma' dak kollu li għadna llum? Għadda xi messaġġ ieħor? Walli għadna l-lum, per eżempju, ħafna affarijiet iktar, palma tkellim tal-BOV, tal-BOV, kameras. Jiġġajdu li għandek kamera bis qoddim il-bib, imma l-footage fejnu. Għax palma tellajt xut, u l-oħra twaqqa, ix-xut l-oħra, kont intellaw il-video. Mhux hekk? Ma nafxek ma ħaduħx il-video, jena domanda di. Vera, ħaduħ il-footage, għax il-lum. Daw l-izballi kolla, qed niġib dubju jien. Karozza s-sġibi qoddim il-bib tad-dar tagħna qed jismajn. Ma nafx x'inhi l-istorja tagħha jien. Naf għax rajta għax jiena kont eżatt bil-qiegħda fuq l-akkużati u l-avukati tagħhom. Sanna konna fuq fil-kamra u jqelleb il-fajl jiena rajta l-karozza hemmhekk raf titriq. U l-dawx bettu l-attenzjoni tiegħu qed nara sew. Vauxhall sowda. Ħadd ma ta' każ dik il-Vauxhall sowda kienet ipparkjata. L-indirizz qaluh. Qalu li kienet f'Triq Don Anton s-Siġġievi. Ħadd ma baddillu minn ġemuh li dak kien l-indirizz tal-akkużat. Tal-mejjed, sorry, mhux tal-akkużat, qed ngerfix. L-indirizz tal-persuna missing. Ġejtu tixbru l-karozza spiċċat hemm. Meta għandek persuna nieqsa u mbagħad sebtuha mejta. Ma ħafna truf, Eżatt, hemm ħafna minn dawn l-affarijiet li huma żbalji uħud żgħar uħud kbar, però hemm numru kbir li ġġalek tistaqsi ħafna mistoqsijiet. Għax hekk saru wieħed jew tnejn u saru vakum tajt inkompetenza, kulħadd ikollu ġurnata ħażina xogħol u jagħmel ma jkunx flaqwa tiegħu u jagħmel għażliet ħżiena, però li saru daqshekk hija vera inkwetanti u tal-inqas hija jinbitlek suspett ta' kemm trattaw lil din il-vittma b'rispett, ta' kemm trattaw il-familja tagħkom b'rispett. U ovvjament hija xi ħaġa li kull ċittadin għandu jkun infurjat dwarha. Riċerdament, ma nafx, smajx, kien hemm dal-każ inqata ġimgħa ilu ta' Lino Kawki. Lino Kawki kien xi ħadd li ġie maqtul fit-tmeninijiet, insomma, u ingħat li il-każ kien tal-familja ta' Lino Kawki kontra l-Istat, fejn l-akkuża kienet li l-Istat u l-Pulizija m'għamlu xogħolhom sew. Għal raġunijiet varji ma rajtx kienet is-sentenza ġir mhux se nidħol fiha, però bejwet ieħor dik kienet li l-pulizija naqsu milli jagħmlu xogħolhom li kienu traskurati li anzi kien hemm min attivament ma' xogħlu apposta. U l-rati, il-qorti tal-lum, għatata favur il-familja. Li nista' nimmaġna l-familja tagħti li ġib il-vittma lura qatt. Ġustizzja sħiħa dik mhijiex, imma li tal-inqas wara snin jgħidulek hawnhekk l-istat naqsek, hawnhekk il-pajjiż lilek u l-familtek naqsek. Qed ngħidlek dan kollu biex inkun naf jekk tikkonsidrax xi tip ta' rikors legali bħal dan intu l-familja. Naħseb li nafna t-twejba. Xan nixtieq inkun naf qala xiex hemm ħafna affarijiet għandna ħafna affarijiet l-għadnin. Sorry, li ma qabax tarf tagħhom. Naħseb li għandi dritt illum inkun naf eżattament qala u xiex. Għax jiena blala u xiex u kieku ma nistax nirqgħu billej. Ekku. Bħalma tlek l-ewwel darba li tqajna jiddispjaċina ħafna ta' dak li għaddejt minnu jekk aħna nistgħu nkunu b'xi mod ta' servizz għalik u għal-familja tiegħek li minn podcast. Thank you. Nejnu anka
kuntatti li għandna kull mod immaġinabbli li taħseb li nistgħu ngħinu aħna hekk qegħdin għalik. Thank you. U għall-familja tiegħek. Thank you. All right. Nirringrazzjak. Grazzi lilkom tal-ismajtuni. Narakom id-darba li jmiss. Saħħa.